Il proġett ta' restauru konservazzjoni li sar fil-Basilika ta' Marija Bambina fix-xahar Għawdex kien jinkludi il-parti tas-saqaf tal-kor ta' din il-Knisja, illi maqsuma f'żewġ partijiet. Għandek l-arcella ta' Giuseppe Cali li hija l-aħħar biċċa xogħol fuq skala kbira, l-aħħar biċċa xogħol importanti pubblika ta' Giuseppe Cali li kienet inħadmet fl-1920, eżattament mit-sen ilu. Kif ukoll id-dekorazzjoni mill-pittur minn Ruma Virgilio Monti, li għandek il-kwadru ta' l-Assunta u l-Anġlu id-dekorazzjoni u qaddisin oħrajn ta' madwaru. Dan ir-restawr kien interessanti ħafna għax minħabba fih skoprejna li din il-pittura, kontrarju ta' kif is-soltu kien jaħdem Giuseppe Cali, hija maħduma fuq it-tila imwaħla mal-ħajt. U dana jirriżulta l-peress li qabel Giuseppe Cali kien hemm pittura oħra ta' Giovanni Gallucci, allura Cali pitter fuq dik it-tila li kienet diġà qiegħda hemmhekk. Allora kien jinvolvi it-tindif, kien jinvolvi l-konsolidament għax kien hemm partijiet li diġà kienu qed jiddistakkaw minn mal-ħajt u integrazzjoni pittorika. Il-parti l-oħra kienet tinkludi anke d-dekorazzjoni fil-ġebel u d-dekorazzjoni fl-istukko indurat, eċetera, kien hemm ukoll xi infiltrazzjoni ta' ilma u allura dan ried jiġi konsolidat. Waħda mill-problemi li kellna x-xara kienet li dawn l-anġli ta' Virgilio Monti kienu ntmessew fis-snin 60 u l-background tagħhom kien intmess u kien inbidel. Allura dak tneħħa u rġajna morna lura għall-oriġinal. Kemm jista' jkun ipprovajna nikkrejaw minn ġdid u reġa' ġi kostruit b'mod ġdid imma b'mod li jikkrea armonija tal-insiem sieħ. Meta l-knejjes jew il-monumenti reliġjużi u espressjoni ta' fidi tagħna ikollhom espressjoni ta' arti kbira bħalma hija l-pittura, wara tant snin min ikun responsabbli u l-istess komunità li tos dan il-patrimonju partikolari għandha dmir responsabilità biex dak li jirċeviet ma tħallihx jispiċċa, anzi, tikkonservah, tippreservah, tapprezzah u tgħaddih fid-dinjità tiegħu lil ta' warajna. Dan il-proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fondi Strutturali u Tinvestimenti Ewropej 2014-2020.